Iktar minn 150 persuna huma involuti fl-14 cluster li huma responsabbli biex jifformulaw il-politika tal-Partit Nazzjonalista. Waqt intervista fuq il-programm Net Live id-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech qal li b'dan il-mod il-partit qed jisma' direttament minn nies involuti jew li jsegwu qasam partikolari u li għandhom għal qalbhom il-ġid komuni. U qal li t-tiġdid fil-politika isir biss meta tkun miftuħ għall-ideat. Kien proċess illi kien mhux biss proċess illi fih smajna ħafna, li fih irnexxinna ntejbu l-politika tagħna f'diversi setturi, però kien proċess illi wkoll ħarġu fil-beraħ ħafna perspettivi ta' ħafna nies li jgħinuna nkomplu naġġornaw il-mod ta' kif nagħmlu l-politika. Aħna nitkellmu ħafna fuq it-tiġdid, nitkellmu ħafna fuq kif il-politika tagħna tibqa' tiġġedded. Dan l-eżerċizzju li ra l-bidu tiegħu is-sena li għaddiet wassal biex il-Partit Nazzjonalista artikola 128 priorità politika, żwieġ bejn il-prinċipju tal-ġid komuni u l-aspirazzjonijiet individwali. Lan tagħna dejjem hu isma' aħna kif nistgħu l-aspirazzjoni ta' kull wieħed waħda minnha naraw kif l-istat mhux biss ma jfixklekx biex inti tasal, però kif jista' jgħinek, kif jista' jiffaċilitalek biex inti l-aspirazzjoni tiegħek hi xi f'liema setturi jew f'liema setturu, inti tista' tilħaqha. Claudio Grech kompla li l-Partit Nazzjonalista tirressa proposti li għandhom ikunu alternattiva għal gvern tal-ġurnata. Huwa enfasizza l-importanza li wieħed jisma' mill-stakeholders għaliex meta partit jisma' il-policies tiegħu ikunu aħjar. Illi inti meta tisma' mingħand l-stakeholders, il-politika tiegħek tkun aħjar. U propju għal dan aħna daw il-128 priorità politika, Robert, litteralment fil-ġranet u fil-ġimgħat li ġejjin. Kull cluster, kull wieħed mill-14 il-cluster ser ikun qiegħed jaqbad dawk il-punti li ressaqna llum u ser ikun qiegħed joħroġ u jippubblika il-prijoritajiet politiċi b'mod dettaljat għal kull cluster. Id-Deputat Claudio Grech qal li l-proposti li se jkunu preżentati se jkunu bbażati fuq element qawwi ta' evidenza u ta' riċerka b'mod li wieħed jelimina t-tribaliżmu politiku.